qed jieħu sehem fil-programm ta' Radio tal-Knisja għandi xi ngħid, il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard tenna li hu jistenna li jkun hemm kritika għat-tmexxija tal-Gvern jew tal-istituzzjonijiet, jaċċettaha u jieħu nota tagħha. Minkejja dan, kompla jgħid li jiddejjaq meta tali kritika jew attakki jkunu selettivi kif jogħġbu jagħmel l-establishment nazzjonalista. Hawn akkuża li d-deputat nazzjonalista Carol Aquilina li kien qiegħed jiddibatti fl-istess programm kif kontinwament jistaħbar wara l-Aqda Repubblika li jmexxija minn Ħuħ Robert biex imbagħad ikompli fuq l-istess attakki il-Partit Nazzjonalista u wara jirrepetihom anke l-kap innifsu Bernard Grech. Fl-aħħar jiem, Grech ammetta li jirċievi istruzzjonijiet dwar kif għandu jimxi fuq kwistjonijiet bħal mill-inkjesta Vitals li nagħlqet wara aktar minn 4 snin u nofs start mill-Maġistrat Gabriella Vella u preżentata propju fil-jum li fetħu n-nomini għall elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Dr. Attard irrefera għal kwistjoni attwali fejn qed jiġi kritikat it-timing propizju tal-Maġistrat Vella b'intenzjonijiet ċari li ssir ħsara politika. Minkejja dan fakkar kif fl-aħħar snin l-establishment nazzjonalista li llum qed jipprova jilagħba tal-paladini tad-demokrazija u s-Sata ta' dritt nida attakki diretti u inġustifikati fuq l-imħallef Giovanni Grixxi u fuq il-Maġistrat Nadillija fost oħrajn, attakki kontinwi fuq l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija. Hawn Dr. Attard sfida lil Carol Aquilina biex hekk forsi jipprova jkun b'xi mod kredibbli jikkundanna tali attakki li saru mill-establishment li jagħmel parti minnu. Sfida li ovvjament ma ntlaqitx. Intom ukoll tattakkaw il-ġudikatura u ammettit. Max fej attakkajt Kun doppja faċċa fuq din. Anzi, jiena dejjem attattent mhux hekk. fil-kritika tiegħi. Tistaħba wara Repubblika, wara Jason Azzopardi u wara Hope tistaħba fl-attakki, mhux hekk. Għax dik l-ipokrezija. Jiena li Taġġumet li staħba. Le jistaħba warahom. Jiena li Jistaħba warahom. li għandi ngħidu jiena ma noqgħod qiegħda bħal. U ngħidu bliktar mod ċar. Ikkundannom, U ma ikkundannom, noqgħodx l-attività soċjali. Ara inti tiġi